Il-kannabis għall-iskop mediċinali se tkun disponibbli għal pubbliku Malti u Awċi mill-ispiżeriji liċenzjati minn din il-ġimgħa stess permezz tal-mediċina Betrokan. Dan ftit tal-ġimgħat biss wara li l-Gvern approva l-użu tal-mediċina tal-kannabis li se sservi ta' trattament terapeutiku għal numru ta' pazjenti b'mart kroniku kif ukoll qegħdin jgħaddu minn xi forma ta' tbatijiet waqt li qegħdin jirċievu l-kimoterapija jew kawża tar-raġġi li jintużaw sabiex tiġi kkurata l-marda tal-kanċer. L-ispiżjara Eliza McKenna qalet ma' One News li lan wara din il-mediċina huwa li ttaffi mill-uġieħ u l-pazjent se jkun jista' jagħmel użu minnha f'każ li din tkun l-aħħar alternattiva għalih wara li l-kors tal-mediċini bħal pinnoli fost l-oħrajn ma jkunux ħadmu. Qalet li l-kannabis għall-iskop mediċinali ma tinxtarax kif ġipu laħaq, iżda hemm protokoll li jrid jiġi segwit. Ten series ta' restrictions u permessi li jdu joħorġu l-Superintendent of Public Health, ġifieri as a last resort, ġifieri l-ewwel jipprovaw il-mediċini normali tal-uġieħ, okay? U mbagħad jekk għandhom bżonn xi ħaġa iktar qawwija, jistgħu mbagħad imorru għal medical cannabis, jistgħu jsaqsu t-tabib tagħhom. L-ispiżjara spjegat li l-kannabis mediċinali li hija magħmula mill-pjanta stess tista' tiġi ikkunżmata mill-pazjent permezz ta' żewġ metodi. Dan jiġi il-flowers, cannabis flowers jismu floss. Issa jistgħu jew jagħmlu te, okay? Jixorbu te darba jew darbtej kuljum, jew jistgħu jagħmlu vaporizer, inhalations, jiġifieri jieħdu nifsit il-ġewwa, again darba jew darbtej. Jiġifieri kulħadd differenti, imma iħossu l-effett mal-ewwel 15 minutes. Minkejja li din il-mediċina se tkun qed tgħin pazjenti morda bil-kanċer, din m'għandha qatt tiġi meqjusa bħala alternattiva ta' fejqan għal dan il-mart kroniku. Il-produtturi ta' Betrokan ilhom jikkultivaw kannabis għall-iskop mediċinali għal aktar minn 20 sena u huma meqjusa bħala l-aktar manifatturi esperjenzati f'dan il-qasam fl-Ewropa. Din l-alternattiva fil-mediċina hija ħolma li saret realtà għal ħafna pazjenti li kawża tal-mart kroniku tagħhom kienu qegħdin jesperjenzaw dbatijiet żejda. Kien biss fl-aħħar xhur li għall-ewwel darba f'Malta, il-Gvern għadda liġi dwar l-użu tal-kannabis mediċinali fejn ftit tax-xhur biss wara li daħlet fis-seħħ, din il-mediċina ddaħlet fl-ispiżeriji Maltin u se tkun qiegħda ttaffi mid-dbatijiet li għaddu minnhom ta' kuljum pazjenti b'mart kroniku.